10 ta' Novembru, San Iljun il-Kbir, Papa u Duttur tal-Knisja, miet fis-sena 461. San Iljun twieled fit-tmiem tas-seklu 4 x'aktarx f'Ruma, imma ta' nisel Toskan. Huwa serva bħala djaknu taħt San Ċelestinu wieħed u San Sistu tlieta. Sar Papa fid-29 ta' Settembru, sena 440 wara il-mewt ta' Sistu tlieta. Kellu jkun l-ewwel wieħed fost it-tliet papiet li minħabba l-ħidma kbira fi żmien il-pontifikat tagħhom għalaw l-isem tal-Kbir. It-tnejn l-oħra huma San Girgor wieħed u San Nikola. Fis-sena 451 sar ir-raba' konċilju ekumeniku ta' Kalċedonja fejn inġabru xi 600 isqof. Il-Papa bat ittra lill-konċilju fejn fiha iddefinixxa iż-żewġ naturi u persuna waħda ta' Kristu kontra l-ereżija ta' Ewtike. Dakinhar minn fohm l-isqfijiet ħarġet l-espressjoni Pietru tkellem permezz tal-jum. Meta fis-sena 452 Attila kien niżel bl-armata qawwija tiegħu lejn Ruma, il-Papa mexxa ambaxxata għand Attila u rnexxielu jinnegozja miegħu li ma jaħbadx għal Ruma fuq weda li l-Papa iħallas lil Attila tribut annwali. 3 snin wara, meta Ġenseriku re tal-Vandali ħabad f'daqqa waħda għal Ruma, il-Papa kien l-uniku li ddefenda l-belt u rnexxielu jwaqqaf il-kefrija u l-istraġi li kienet qed issir u salva minn qerda totali. Il-Papa Ljun iddefenda wkoll it-talim tal-Knisja kontra l-Manikej, il-Pelaġjani, il-Prisċiljanisti u n-Nestorjani. Bil-qawwa kollha ddefenda u ssaħħaħ il-Papat u wera ċar li l-awtorità sħiħa tal-Knisja tinsab f'idejn il-Papa. Fost il-kitba tiegħu għandna 96 prietka u 143 ittra magħrufin għall-erf teoloġiku tagħhom. San Iljun miet fl-10 ta' Novembru tas-sena 461. Illum il-fdal tiegħu jinsab midfun fil-Bażilika ta' San Pietru taħt artal iddedikat għalih. Fis-sena 1754 Benedittu 14 iddikjarah Duttur tal-Knisja. Toqol li taħarbu, hekk tkellem San Iljun wieħed fuq l-uffiċċju tal-Papa, madankollu ftit kienu tant kapaċi li jġorru bil-għaqal dan it-toqol b'tant diliġenza u ħeġġa. Ma kienitx ħaġa ħafifa li tmexxi l-Knisja fil-5 seklu. Il-gwerra tal-Barbari kienet qed tkisser il-provinċi li ma felħux jirreżistu. Il-Vant kien imħawwad b'ereżija ġdida u perikoluża. Kontra kull ereżija il-jum wieħed ħada bil-qawwa kollha. Il-kriżi dommatika tul il-pontifikat tiegħu qamet meta patri minn Kostantinopli jismu Eutikes u il-Patriarka ta' Alessandria Dioscorus bdew jgħalmu li fi Kristu hemm natura waħda biss. Fuq talba tal-Patriarka ta' Kostantinopli, San Flavjan li informa lil Papa li din l-ereżija bdiet tixxerred b'mod allarmanti, il-Papa Iljun kiteb ittra lil Flavjan fejn b'mod kategoriku ikkundanna l-iżbal ta' din id-dottrina falsa. Din l-ittra tanti famuża għat-talim li fiha li ġiet miżmuma u venerata bħala kredu. Sar konċilju ir-raba' wieħed li ltaqa' fil-Kalċedonja fis-sena 451 fejn il-padri ikkundannal lil Eutychius u ġiet aċċettata l-ittra tal-jum bħala it-twemmin reali fuq in-natura ta' Kristu. Fl-Oċċident, id-djufija imperjali kienet ir-raġuni
li l-Papa Ljum għamilha ta' intermedjatur bejn poplu tiegħu u l-barbari. Attila kien teddida għal popli. Il-Jum kollu karaġġ mar jiltaqa' miegħu fuq ix-xtut ta' Minkjo, wieħed li jirrappreżenta l-qawwa brutali u l-ieħor li jirrappreżenta il-forza morali. Rebaħ Papa Ljum. Attila laħaq ftehim ta' paċi ma' Ruma u ħelisa minn kull deni. 3 snin wara, meta l-flotta ta' Genseric għaddiet mix-xmara Teber, ir-Rumani kollha imbeżza daru lejn l-isqof tagħhom. Għal darb'oħra l-Papa ġie wiċċ imbuċċ mar-re Vandalu li wiegħed lill-Papa li ebda bniedem ma kien ser ikun maqtul u ebda dar ma kienet se tkun mogħtija n-nar. Genseric żamm kemtu u għal 14 jum is-soldati serqu kemm felħu mill-ġid ta' Ruma. Kien Papa tassew kbir, diplomatiku, amministratur, teologu u oratur u fuq kollox bniedem tal-Alla. Bir-raġuni sħoqlu l-isem ta' Papa Ljum il-Kbir u għamiet fis-sena 461 wara 21 sena ta' ħidma pontifiċja. Probabbilment aħna mhux se jkollna nwettqu xogħol li jagħmel dan il-qaddis li niltaqgħu ma' mexxejja ta' armati qawwija u ninnegozjaw magħhom biex nevitaw erda u ħerba kbira, iżda l-kol kemm aħna nistgħu f'ħin jew ieħor innislu l-ordni, il-kwiet u l-paċi permezz ta' kliem li jberret jew li jfarraġ jew ukoll billi nsommu iskiet flok intawlu il-siena. Talba. O Alla, int waqqaft il-Knisja tiegħek fuq l-Apostlu li għażilt bħala l-blata sħiħa u ma tħalli qatt li s-setat tal-infern jelbuha. Għamel li bit-talb tal-Papa San il-Jum il-Kbir hija tibqa' sħiħa fil-verità tiegħek u titwettaq dejjem fis-slim. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.